Fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela ressaq in-nomina tal-Prim Imħallef Emeritu Dr. Joseph Azzopardi sabiex inħatar bħala kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika. Il-Prim Ministru għamel dan it-tnejn filgħaxija e kif il-jiem li ġejjin il-Parlament se jkun qed jivvota fuq l-isem ta' Azzopardi skont l-att tal-istandards fil-ħajja pubblika li ġie emendat ftit tal-ġimgħat ilu. Permezz ta' din l-emenda ddaħħal mekkaniżmu ta' żblokk f'każ li jibqa' ma jintlaħaqx bil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra dwar il-ħatra ta' kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika. Il-Partit Nazzjonalista vvota kontra din l-emenda anke wara li l-kap nazzjonalista Bernard Grech ġimġiel imur lura minn kelmtu minn dawk li verament imexxu fil-Partit Nazzjonalista. Dan wara li inizjalment mal-Prim Ministru Grech kienu raqbil dwar in-nomina. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru beda billi tenna l-importanza li dan il-Gvern jagħti lill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna billi impenja ruħu favur dan il-mekkaniżmu ta' żblokk biex din il-kariga tant importanti ma tibqax battala. Il-Prim Ministru tenna wkoll id-dispjaċir tiegħu għall-argumentazzjoni tal-Oppożizzjoni sabiex skreditaw lill-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi. Jiena ħaġa waħda ma nifhimx iżda sur President, ma nifhimx kif in-naħa l-oħra qatt tippretendi illi tmexxi lil dan il-pajjiż. Meta għasandkom il-manjieri, id-dekor u l-bon sens biex ma tippruvawx tbaxxu l-isfel, ma tippruvawx tiddegradaw lil min għal snin twal ta' servizz impeccabli lil dan il-pajjiż fl-ogħla karigi istituzzjonali. Hawn il-Prim Ministru qal il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech għandu jerfa' responsabbiltà għat-ton ta' diskussjoni li adotta l-Partit Nazzjonalista tul dan id-dibattitu. Intant il-Prim Ministru xejjen il-kredibilità li tipprova tassumi l-Oppożizzjoni fil-qasam tal-ġustizzja billi rrefera għal numru ta' stanzi fejn saħansitra membri tagħha jgħeddu ġudikant biex jieħu deċiżjonijiet favorihom. Tasal ġurnata fejn il-qorti kriminali tkun mistennija li tagħti digriet dwar każ sensittiv. Ftit tassijat qabel joħorġu fuq social media pubblikament jattakkaw lill-imħallef personalment fuq allegazzjoni li bir-rispett kollu tikkostitwixxi ħmerijiet u ċuċati imma jagħmluha b'mod u manjera illi jikkundizzjonawh u jagħti d-deċiżjoni illi jridu huma. Imiskom tistħu li tagħmlu dat tip tattiċi u mbagħad tippretenduha li intom paladini tas-saltna tad dritt. Qas tafu xi tfisser intom is-saltna tad dritt. B'differenza għal dan, il-Prim Ministru sostna l-kriterji li għandu jkollu persuna li jokkupa din il-kariga fil-waqt li elenka wkoll il-kwalifiki tal-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi. Fil-fatt il-Prim Ministru rrefera wkoll l-argumentazzjoni fjekka mill-Oppożizzjoni kontra dawn l-istess kwalifiki. L-ironija l-istess ħabu tad-dawra li qalulu biex jgħid illi l-Prim Imħallef Emeritu mhuwiex bieżel huma l-istess nies fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li ftit tal-jiem ilu marru ġewwa Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u lil kap tal-Oppożizzjoni nnifsu qalulu inti m'intix bieżel lanqas ta'. Dik l-ironija sur President. Il-Prim Ministru ħeġġeġ lill-Oppożizzjoni sabiex tivvota favur in-nomina tal-Prim Imħallef Emeritu għal din il-kariga tant importanti anke skont il-ftehim milħu oriġinarjament. Dr. Abela sostna li dan l-uffiċċju jagħti kredibilità anke lill-Gvern fl-impenn tiegħu favur is-saltna tad-dritt, dan b'differenza l-Oppożizzjoni li f'25 sena fil-Gvern kienu nedew biss diskussjoni fuq dan l-uffiċċju. Il-ġenerazzjonijiet futuri jiddependu wkoll fuq id-deċiżjonijiet li jittieħdu hawn. U dawk id-deċiżjonijiet irridu iva nfassluhom b'mod tajjeb flimkien biex pajjiżna jibqa' miexi l-qudiem. Għalija dik tfisser il-politika. Grazzi, Sur President.